L-għaqda tal-ibbalzmar tal-annimali ħejjiet wirjat tal-annimali bbalzmati fil-buskett. Għal din l-esibizzjoni ġew esibiti aktar minn 140 asfur u papra wara li jkunu nqatlu għall-ikel. Apparti dawn l-asafar, hemm ukoll numru ta' annimali salvaġġi li nġibu f'pajjiżna wara li kienu mietu. David Falzon, dilettant tal-ibbalzmar tal-annimali, spjega kif kull annimal li hemm fil-wirja ġie kkaċċjat b'mod legali jew inkella nxtara minn żu wara li jkun miet. Mela, l-annimali l-kbar hemm minnhom ikunu ta' trobbija li jkunu f'żus ikunu mietu, dawn flok jintremew jiġu bbalzmati. Barra minn hekk dawn ċertu pajjiżi huma kaċċabbli u jitlu Malta legalment. Għal din l-esibizzjoni ġiet ġurija internazzjonali li evalwat il-kwalità tax-xogħol tal-ibbalzmar li sar kollu f'pajjiżna. Falzon saħaq ukoll li dan ix-xogħol li ħafna jqisuh bħala arti isir kollu skont il-liġi u l-annimali kollha li jiġu bbalzmati għandu ikollhom iċ-ċurkett li permezz ta' numru uniku jidentifika l-oriġini tal-annimal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.